Romina, għaw edha jenġeja? Naf li ma tistax toħroġ fuq iż-Zoom edha. Iż-Zoom dak tal-kompjuter jidħol jaħasra. Mansi tismani? Nisimak edha ma mux narak. Jienet narak, ma li li tarani. Is-saqaf propja qed nara mux lilek. Marissa, ekk aħjar. Ek mela ħanajt kelma ma xieħat ta' ġmadof id-dejjat. Fejn taf xapatija qed taqbadni qalbi. Żommuħ kokkopata. Niprofa, imma t-tifla ma tistax tersaq li l-lawn li kieku taf xi traġedja ħasra kieku taf xi traġedja waħdi hawnhekk maqfula taħt idi barnuża sħiħa ta' sofa għandi x-xarabjat ħiraċanka minn dari u għandi l-facial hair, għara l-facial, għara xaruk ħaza l-facial hair, jisu daqna ta' raġel, imna la talaq li ftit l-internet u ġiri r-ranġaħ tal-gow u għatna miraħda xej mill-bot jena. Għamma toħxa melek, ħitu paċenzja, trid aħna l-vulnerabli rridu noqogħdu attenti, għax jien għatanna nifisna u emmutu. Dfej edha? Jena l-ħom edha, u għaw korraġela. Razum mill-bot imqar metru l-bot, ħanini ta' Wallah, għalek bdejt namel u batat toħta nifs, aħjar, toħta nifs ta' nejka tajba. Il-biraħ għal-naqa ma qtajġ ta' Xiex, mela tjerġa jintlaq il-lottu. Le dak bħalissa malu, ta' kem sabu bil-COVID-19 flok il-prima ruħi. U l-qoddis tara fuq il-television. Ejja, kull jum praċet nara, kultant tmurajni bija, l-ħadar barqat waqt l-offerti minn u ma wiċċi insib il-tannet, jitolbu biex nejnom u kull flok l-offerti. Xort offerti. Il-raġel u rajt għadu jittantak. Semmilix, xqed jamilli, mindu maqfulin waħedna il-ħin kollu jrid, inkun qed naħsel u jiġi ħakkek, u nkun qed insajjar u jiġi ħakkek u jaqbad minn wara. Xajdlu ix? Ma ngħidlu xejn, għax ilhom li minn hawn niżlu li hemm isfel ma saqajja. Isma' ħammur sar il-ħin biex imurnuħu l-injection ta' t-sokkor. Bella t-sirt bati bit-sokkor, issa wkoll. Barra minn fuq. Allura kif ħatiħu l-injection ta' t-sokkor dumonju? Jimbla tal-għandi kull ċans li ġini raġel jolli l-dublettu jdeffessjata fija, nieħdu. Ma nitilfux